Lanqas laħqu għaddew 24 sija minn meta l-Ministru tal-Finanzi Klajt Karwana ftaħar li l-Gvern ma kienx qed idaħħal taxxi ġodda. Pajjiżi oħra jżidu t-taxxi u aħna sur President nagħtu lin-nies għax dan huwa gvern għan-nies. Li ma tfaċċax l-ewwel pis għall-industrija u l-konsumatur, żieda ta' 7 ċentesmi għal kull litru diesel industrijali, żieda li fl-aħħar mill-aħħar ipattjali għall-konsumatur b'żieda mistennija fis-servizzi u l-prodotti li jkunu qed jiġu ikkonsmati. Din iż-żieda fil-prezz tad-diesel industrijali magħruf aħjar bħala gażoil tolqot fost l-oħrajn lil vapuri li jwasslu t-turisti iżda anke lil furnara. Għal ħafna din iż-żieda fil-prezz tal-fjuwil tfisser biss taxxa ġdida minkejja għal ħafna pompi ta' Roberta Bela u dawk qrib tiegħu fosthom Klajt Karwana stess li qabel ma ntażel bħala deputat u Ministru tal-Finanzi kien iċ-Chief of Staff ta' Bela f'Kastilja. Kien hemm min saqsa u se jkun hemm min isaqsi. Imma kif nistgħu nibqgħu innaqsu il-pis tat-taxxi. Kif nistgħu nagħmlu budgets bla taxxi ġodda meta nfaqna tant fil-pandemija. L-operaturi lokali kienu informati biż-żieda fil-prezz tad-diesel permezz ta' komunikat fejn qalulhom biss li b'effett immedjat il-prezz issa hu ta' euro u 13 ċenteżmu għal kull litru.